Il-President tal-Litwanja Gitanas Nauseda preżenta s-salib il-kbir tal-Ordni tal-Granduka Litwan Gedemis lill-President tal-Parlament Ewropew u l-MP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola. L-unur li wieħed mill-ogħla rikonoxximenti tal-Litwanja ingħata lill-President Metsola għat-tmexxija u rrida personali tagħha li tikkonsolida b'mod effettiv l-appoġġ qawwi tal-maġġoranza tal-gruppi politiċi tal-Parlament Ewropew dwar kwistjonijiet ewlenin fl-aġenda politika tal-Unjoni Ewropea. Il-President Metsola irringrazzjat lill-President Nauseda u lill-poplu tal-Litwanja għal premju prestiġjuż. F'messaġġ qasir qalet li dan l-unur iservi biex ifakkar fid-dmir li niddefendu id-demokrazija, il-libertà u l-valuri Ewropej. Waqt iż-żjara tagħha fil-Litwanja, il-President Metsola irċiviet ukoll il-Premju tal-Ħelsien f'isem il-Parlament Ewropew. Fiċ-ċeremonja tal-premjazzjoni f'Vilnius, il-President Metsola rringrazzjat l-issemajs il-Parlament Litwan għad-deċiżjoni li jonora lill-Parlament Ewropew bil-Premju tal-Ħelsien 2023. Il-Parlament Ewropew iddeċida li jaċċetta biss l-istatwetta replika żgħira tal-monument tal-Ħelsien iżda irrifjuta il-premju fi flus u talab lil Siemas li l-11,000 euro jintużaw għal kawża ġusta li tappoġġja l-libertà. Il-Parlament Ewropew irċieva l-premju għall-isforzi tiegħu biex iħares id-demokrazija u drittijiet tal-bniedem, għad-difiża ta' drittijiet li għandhom in-nazzjonijiet tas-sovranità, għall-isforzi bla waqfin lejn il-ġustizzja storika u għall-kontribut tal-Parlament Ewropew biex il-pajjiżi u l-popli li stieħbu fl-Unjoni Ewropea setgħu jintegraw. Matul iż-żjara tagħha l-President Metsola iltaqat mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż u ħadet sehem f'diskussjonijiet maż-żgħażagħ u rappreżentanti tas-soċjetà ċivili fejn enfasizzat l-importanza tal-parteċipazzjoni fl-elezzjonijiet u t-tisħiħ tad-demokrazija.